Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri żar ix-xogħol ta' rikostruzzjoni li qed isir fuq it-triq ta' wara s-sur fi Rabat Għawdex li issa naqdet ma' triq li mallem permezz ta' junction ġdida. Ix-xogħlijiet mexjin ġmielhom biex wara li tlessit l-ewwel parti residenzjali, ix-xogħol issa huwa ffukat fuq it-tieni u l-aħħar fażi tal-proġett li ġala darba jitlesta se jtaffi traffiku miċ-ċentru tar-Rabat b'mod konsiderevoli. Dan fil-waqt li se tiġi eliminata darba l-dejjem bottleneck li kienet toħloq inkonvenjent għas-sewwieqa. Il-Ministru qal li din kienet waħda minn diversi deċiżjonijiet importanti li kellhom jittieħdu biex tiġi indirizzata l-isfida tat-traffiku fil-Belt Victoria. Hawnhekk kellna problema fejn propju għandna bottleneck eżistenti u permessa triq il-ġdida li qegħdin niftħu u tal-junction iddiżinjata mill-ġdid se nkunu qegħdin neliminaw darba l dejjem din il-bottleneck li propju kienet nistgħu ngħidu twaħħal partijiet mir-Rabat bitraffiku. Dan ikomplu mal-pjanijiet oħrajn li għandna u li bdejna wkoll inkluż dik ta' George Pisani fejn hemmhekk ukoll b'din it-triq il-ġdida se nkunu qegħdin nagħtu bypass biex ngħidu hekk ġdida sabiex dak kollha li jkunu sejrin Marsalforn m'hemmx bżonn jgħaddu minn ġewwa iċ-ċentru tar-Rabat. Il-Ministru tenna l-impenn tiegħu biex ikomplu jsiru proġetti ta' bini ta' toroq u infrastruttura fil-Gżira Awċija.